Inselmilkom. Illum it-tnejn, 15 ta' frar. Nilqakom għal qudiesa u r-Rożarju immexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu kif in-nies ta' ġismin Ġesu kienu qed jistennew li l-midġja tal-Messija se tasal b'sinjali u weġubijiet kbar. Mulej, ejn ingħażel dak li huwa sewwa sabiex narak fl-affarijiet iż-żgħar ta' kuljum. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna ant il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti tajtna kelma li tagħmel l-amara tiegħek fir-ruħ sewwa u safja. Għamel li bil-grazzja tiegħek jistħoqilna li tammar fina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Sant u Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Adam għaraf lill-martu u din tqalet u wildet il-Kajin għax qalet ksib bniedem għall-għajnuna tal-mulej. U mbagħad wildet lil-ħu Ħabel. Abel kien raj in-naċ u Kajin ħaddiem ir-raba'. Ġara wara xi żmien li Kajin għamel offerta mill-frott tal-art lill-mulej. U Abel offra wkoll hu mill-bikri tal-merħla tiegħu u mill-grass tagħhom. U l-mulej ħares lejn Abel u l-offerta tiegħu. Imma lejn Kajin u lejn l-offerta tiegħu ma ħarrix. U Kajin għalhekk saħan sewwa u wiċċu tqarras. U l-mulej qal il-Kajin: Għala sħant u għala għaddast rasek. Jaqgħu mhux minnu li jekk tagħmel it-tajjeb terfa' rasek. Imma jekk ma tagħmilx it-tajjeb, id-dnub bħal xitan jissajja wara bibek. U xewqana lik, imma int tista' trażnu. U Kajin qal lil-ħu Ħabel: ħammorru fir-raba'. U kif kienu fir-raba', Kajin qam u lil-ħu Ħabel u qatlu. U l-mulej qal il-Kajin: fejn hu Abel? U hu wieġbu: ma nafx, jaqgħu jien nassis taħija. U l-mulej wieġbu: x'għamilt? Leħen id-dem ta' ħuk qiegħed jgħajjatli mill-art. U issa misħut int mill-art li fetħet fomma u laqet id-dem ta' ħuk minn idejk. Meta int taħdem l-art ma tagħtikx aktar ġida. Int tiqpa' tiġġerra maħrub lem u lawn fl-art. U Kajin qal lill-mulej: il-kastig tiegħek kbir wisq biex nerfgħu. Ara, int keċċejtni llum minn wiċċ l-art u jkolli ninħebba minn quddiem wiċċek u nibqa' niġġerra maħrub lem u lawn fuq l-art. U kull min isibni joqtolni. U l-mulej wieġbu:
Mhux hekk. Kull min joqtol lil Kajin iħallas 7 darbiet. U l-mulej għamel sinjal fuq Kajin biex kull min isibu ma joqtlux. U Adam ara fil-martu u wildet tifel u semmitu Set għax qalet għax Alla tani nisel ieħor flok Abel li qatlu Kajin. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lil Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien: Għati lil Alla sagrifiċċji ta' ratt il-ħajr. Għati lil Alla sagrifiċċji ta' ratt il-ħajr. Alla, il-mulej Alla tkellem u sejjaħ l-art minn fejn titla' x-xemx sa fejn tinżel. Ma nċaffrekx għas-sagrifiċċji tiegħek. Il-vittmi tiegħek maħruqa qudiemi dejjem. Ngħidu flimkien: Għati lil Alla sagrifiċċji ta' ratt il-ħajr. Kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi u żżomm fuq xiftejk il-patt tiegħi? Int trid tobgħod it-twiddib u tixħed kliemi wara darek. Ngħidu flimkien: Għati lil Alla sagrifiċċji ta' ratt il-ħajr. Kontra ħuk toqgħod paċ-paċ, kontra bin ommok tqassas. Dan int għamilt u jien bqajt siket. Forsi ħsibt li jiena bħalek. Issa se nċanfrek u dan kollu nqiegħed quddiemek. Ngħidu flimkien: Għati lil Alla sagrifiċċji ta' ratt il-ħajr. Jien u t-triq, il-verità u l-ħajja jgħid il-mulej. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien ġew il-Fariżej u bdew iħaqquha ma' Ġesu u biex iġarbuh talbuh sinjal mis-sema. U tniet tnejda fih innifsu qal: għalfejn irid sinjal dan in-nisel? Tassew ngħidilkom ebda sinjal ma jingħatalu dan in-nisel. U telaqhom, reġa' tela' fuq id-dajsa u mar ix-xatt l-ieħor. Il-kelma tal-mulej. Lilek Kristu. Bil-Malti għandna espressjoni jinħabbu bħal aħwa. Nafu xi tfisser li jkunu jinħabbu ħafna. Ma kienitx hekk fil-fatt l-istorja tal-ewwel żewġ aħwa illi naqraw fuqhom fl-istorja. L-istorja tal-Ġenesi li għadna kif smajna fl-ewwel qari, Kajin u Abel. Żgur mhux għalihom tgħid jinħabbu bħal aħwa. Dan wieħed minnhom, Kajin, fumet minnhom jgħid il-ħoħ Abel biex joħorġu fir-raba u joqtlu. Ħabba lejra spiċċa qatlu. Mhux għal dawn li Papa Franġisku jirreferi meta jgħid f'enċiklika Fratelli Tutti li aħna aħwa il-koll. Imma qed jgħid għal dak li qal Ġesu meta fakkarna li aħna ulied tal-istess missier hekk insejħulu fil-missierna u għalhekk li d-disċipli għalilhom intom il-koll aħwa. U Ġesu ried li din il-ħajja ta' aħwa li jinħabbu verament bejn id-disċipli tkun is-sinjal speċjali tal-preżenza tal-Alla fostna. Fil-fatt, fl-aħħar ikla mad-disċipli u talab ħafna
hemm talba li jgħidha diversi drabi, ħajkunu l-kol ħaġa waħda, ħajkunu l-kol ħaġa waħda. U jgħid, biex id-dinja temmen, dak ikun is-sinjal speċjali tal-preżenza ta' Alla, din l-imħabba taħwa bejn id-dixxipli tiegħu. U nafu li mbagħad meta Ġesu il-mewt u bagħat l-Ispirtu tiegħu fuq id-dixxipli huma kienu verament xhieda ta' din il-ħajja tiegħu ġdida imma wkoll xhieda permezz tal-imħabba ta' xulxin. Hawnhekk talbuh sinjal fl-Evanġelu lil Ġesu. Sa rridu sinjal l-Fariżej meta kellhom ħafna sinjali. Eżatt qabel dan ir-rakkont hemm il-ġrajja meta Ġesu tema 4,000 ruħ bil-ħobs u l-ħut u baqa' iż-żejjed ukoll. Raw ħafna sinjali u kien għal xejn. Dawn rridu sinjal mis-sema isu xi ħaġa li toħloq sensazzjoni hekk li xi ħaġa kbira niżla mis-sema li forsi iġġalhom jemmnu ma' Ġesu kien jaf li ebda sinjal qas bħal dan joħloq ftit imma ma jsaħħaħx verament il-fidi. Is-sinjal kbir kien se jkun il-qawmien mill-mewt tiegħu, imbagħad bis-saħħa tal-qawmien l-Ispirtu li jibgħat fuq id-dixxipli biex jistgħu jkunu xhieda tiegħu bil-kelma u bħajjithom. U għalhekk l-ewwel insara kienu verament is-sinjal tal-preżenza ta' Alla kemm għaliex kienu iħabbru li Kristu ħaj, li Kristu qam il-mewt, imma wkoll bl-imħabba bejniethom. Kif naqraw fl-Atti tal-Apostli illi meta kienu jarawhom sa kienu jgħixu ħajja normali, ma kienu jaraw din l-imħabba nies kienu jgħidu dawn min huma, x'inhu dan illi jaqgħadhom flimkien, jgħixu ishom aħwa tal-istess missier. X'inhi din il-ħajja? L-ewwel insara bl-imħabba ta' bejniethom kienu dan is-sinjal qawwi li dawk li verament kienu jfittxu lil Alla kellhom bżonn. U għalhekk din għandha tkun it-talba tagħna llum. Nitolbuh il-Mulej biex aħna dixxipli tiegħu inkunu verament ninħabbu bħala aħwa ulied tal-istess missier. U li din l-imħabba bejnietna, din il-ħajja ta' aħwa bejnietna, nagħtu tassew xhieda tal-preżenza ta' Alla lil min b'sinċerità qed ifittex il-Alla. Jew issa nresqu talbiet tagħna lil Alla f'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kun Mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex kompli ix-xanda l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Tina l-grazzja Mulej li aħna nkunu ninħabbu tassew bħala aħwa ulied tal-istess missier nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Jiena Mulej biex dejjem infittxu li nagħmlu l-ġid kemm bil-kelma tagħna kemm bix-xhieda tal-ħajja tagħna nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej biex tiftakar fil-morda kemm fl-isptarijiet Malta jew barra minn Malta kif ukoll fid-djar tagħhom. Nitolbuk biex ikollhom l-għajnuna li jeħtieġu fid-tbatija tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbuk għal dawk kollha li huma waħedhom li ħossuhom abbandonati b'xi mod u jeħtieġu l-appoġġ
u s-solidarjetà tal-oħrajn biex isibu l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem, biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U li Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Il-qal mulej mridejh is-sagrifiċċju għat-tiffir u l-glorja ta' ismu, għat-tiġid tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel mulej li din l-offerta tnaddafna u ġġeddidna u li ġġib il-premju ta' dejjem il-kull min jagħmel ir-rida tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfa'hom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddu lek ħajr. Għaliex bibnek il-għażiż bħal moġbok toħloq il-bniedem hekk ukoll fit-tieba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tessew jistħoqlok li ħlejqa kollha jaqduk, il-mifdin kollha jfaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk għalenija. U aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbirek mġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewwint mulej intilajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħa il-kalċire ġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja.
Għalhekk aħna nagħmlu dam b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sita Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk u miċ-ċokontana li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoq li mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-konni tolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza, Omma Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostoli qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Fi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna tubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħħalniex fi tiġrib, isseħħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassatna l-qawwa u glorja għal dejjem. Muri Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrit fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li neħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissuqalix titħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tmajtna mulej bil-għaxqa tas-semma nitolbuk li dejjem nixtiequ dak l-ikel li bih ngħixu tas-sew. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna ina u afmana glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna ta' kitwilet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna mill-nar tal-infern u ġenera erbeħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsentraw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Issienna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek ta' fl-art. U biżna ta' kuljum matina llum aħfilna ndubitna bħalma nafru mnoħati għalina għaddaħanix fit tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimijek imbirkinti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimijek imbirkinti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimijek imbirkinti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimijek imbirkinti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimijek imbirkinti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimijek imbirkinti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimijek imbirkinti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisra minn-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur li l-qariba tagħha Sant Elisabetta. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif fis-sema ta' fl-art. U bżna ta' kull jum għatina l-lum, għaffirna dubietna pa' nafu l-maħati għalina, l-daħanix fit tiġrib biżaħ nista mid-deni. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimijek imbirkinti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimijek imbirkinti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimijek imbirkinti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimijek imbirkinti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimijek imbirkinti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimijek imbirkinti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimijek imbirkinti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimijek imbirkinti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimijek imbirkinti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimijek imbirkinti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisra minn-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. U bżna ta' kull jum għatina l-lum, għaffirna dubietna pa' ma naffru l-maħati għalina, l-daħanix fit tiġrib biżaħ nista mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulimijek imbirkinti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina li inti jomna li kisma tarbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobitna ħarisna minna tal-infern u ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. U biżna ta' kuljum matina llum, affirna dubitna bħalma naffru mluħati għalina, għaddaħalniex fit tiġrib iżda nisna mid-dinja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina li inti jomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobitna ħarisna minna tal-infern u ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-Tempju jiddisputa mad-dutturi.
Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema kif fl-art. U bisna ta' kuljum għatina l-lum, għaffirna dubitna bħama nafrom naħati għalina, għaddaħanix fit-tġrib iżda nisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimijek imbirkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla ta' palina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimijek imbirkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla ta' palina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimijek imbirkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla ta' palina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimijek imbirkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla ta' palina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimijek imbirkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla ta' palina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimijek imbirkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla ta' palina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimijek imbirkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla ta' palina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimijek imbirkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla ta' palina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimijek imbirkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla ta' palina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimijek imbirkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla ta' palina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissimo Rina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern u l-ġenerer wih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlowa u tamatana slim għalik. Li l inajtu għali xaħna turufnati u li teva. Li l nitnidu aħna li nibku nolf u f'dan il-wid ta' dmuħ. Ija mela, avukata tana, dawar lejna dawk lajnin tijek tal-ħnina, u urina wara dana turufnament il-Ġesu, frott imbirek ta' ġuftijek, u ħanina, opija, u ħelwa, Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. U bisna ta' kuljum għatina l-lum, għaffirna dubitna, bħama nafrom naħati għalina, la daħanix fit-tġrib iżda ħnisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimijek imbirkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla ta' palina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Dak dejjem jiddifuqhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu qattal btana. Misier eternalla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Enna lina. Mqazza Marija. Itlob għalina. Mqazza Alla. Itlob għalina. Mqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li siet safja. Itlob għalina. Li siet nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina.
xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħniena, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mira ta' tusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rabta ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraċ tal-migranti, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Għafrilna nitolbuk mulej. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina għaddisa Alla. Biex ikun jistaqilna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tana kontra l-ħażen u tassist id-demonju. Irransinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost siqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija għedet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. U Qaddes Giusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalana l-grazzja l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rożarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Infakrukom li anke fis-sitwazzjoni preżenti l-Knisja tkompli tagħmel ħafna xogħol fejjiedi fis-soċjetà Maltija u tajn lil persuni vulnerabbli u l-familji fil-bżonn. Jekk tixtieq tajn lil Knisja tkompli tagħmel il-missjoni tagħha, tista' tagħti donazzjoni online fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Il-ġimgħa tajba.